L-uffiċjali tal-komunità tal-Leża bħalissa jinsabu imdejqin ferm bl-ammont ta' pressjoni li qegħdin jitfgħu fuqhom sabiex joħorġu ammont sostanzjali ta' kontravenzjonijiet kuljum, dan apparti kundizzjonijiet fqar fuq il-post tax-xogħol. Rapporti minn uffiċjali stess tal-entità allegaw kif ta' kull ġimgħa qed isiru bidliet mingħajr l-ebda spjegazzjoni u anki saħansitra fejn tidħol ir-roster tal-uffiċjali stess. B'riżultat ta' dan bosta uffiċjali jinsabu rrabjati ferm li qed ikollhom anki taħwit fejn jidħol il-ħin tax-xogħol tagħhom. Apparti minn hekk il-kondizzjonijiet tax-xogħol marru lura immens anke fejn jitlu karozzi uffiċjali tal-Leża li juħut minnhom għandhom anki ammont ta' ħsarat u ġie spjegat li anke f'din is-sħana hemm bosta karozzi mingħajr AC dan apparti l-istat ta' ċertu karozzi. Riżultat ta' dan huwa l-kuntratt bejn l-entità u l-kumpanija Princess Operations Limited li toffri mal-25 karozza tal-vetturi Sicily Bajkar. Dan it-tender imur lura l-2021 meta l-imprenditur u ħabib ta' Robert Abela, Christian Borch, ingħata tender ta' fuq minn 100,000 euro. L-istess kumpanija li l-uffiċċju tagħha fl-ajreport sefa' irrejdjat mill-pulizija fuq akkużi ta' frodi. Apparti li kien l-istess Christian Borch li kien ukoll akkużat li kien parti minn ħtif ta' persuni. Hemm ukoll sorsi li qed isostnu li hemm pressjoni kbira fuq l-uffiċjali sabiex jagħtu ammont ta' multi kuljum. Persuni tkellmu ma' Net News saħħu li meta l-uffiċjali jmorru b'ammont inqas milli jkunu ordnat lilhom jispiċċaw attakkati li mhux qed jagħmlu xogħolhom sew.